Insellmulkom u nilqgħukom għal programmi ħarx rajt dan l-aħħar li l-umsejla għana ma' John Bonello. John huwa l-awtur ta' triloġija għall-adolescenti Il-logħba tal-allat, ta' duoloġija għall-adulti Unus Mundus u ta' sensiela għat-tfal li ġib l-isem ta' Irvin Vella Investigatur Virtwali. Huwa rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb 3 darbiet, fl-2011 bil-ktieb L-aħħar ħolma, fl-2013 b'"Is-Sitt Aħwa u fl-2016 bil-ktieb Il-Każ Manduka. Huwa jaħdem bħala kittieb kreattiv, għandu blog dwar il-kitba u jħobb il-fantażija u l-fantaxjenza. Allura John, xi rajt dan l-aħħar? Ktieb żgħir ta' David Mitchell, awtur Ingliż li nħobb ħafna. Huwa l-kittieb ta' Cloud Atlas, l-iktar ktieb famuż tiegħu li rajtu darbtejn tant kemm oġobni. U bqajt insegwih minn dak iż-żmien, insegwih fuq social media, insegwih fejn nista'. U kont qed naqra artiklu fejn kien beda jippubblika storja fuq Twitter. Ġifieri storja fi Twitter kull ma tista' tippubblika 140 karattru kull darba. U għamel 180 post ta' 140 karattru biex ħoloq din l-istorja. Baqa' jemmen fiha u spiċċa biex ħareġ din novella qasira ħdejn tas-soltu tiegħu. Jiġifieri tista' taqra ħanejtek in one sitting f'5 sigħat, 6 jirnexxielek taqra fejn kotba oħrajn tiegħu huma pjuttost voluminużi. Din l-istorja nbidlet ftit minn kif kien ippubblika fit-Twitter, jiġifieri. Naf ftit aktar dwar l-istorja u kif żviluppat ukoll. Iva, fuq Twitter kienet dwar tifel li jieħu l-valjum ta' ommu u jispiċċa jibda jimmaġina ħafna affarijiet, mentri hawnhekk il-karattru għadu hemmhekk imma inbidlet ftit l-istorja, ġifieri xorta jibda ma' ommu it-tifel u ikunu mistednin, inti tibda l-introduction, ikunu mistednin f'dar jisimha Slate House kif jismu l-ktieb. U din id-dar tkun qiegħda ġo sqaq, ismu Sladelli wkoll. U jsibuha fl-aħħar, però anke l-mod kif isibuha tidħol għaliha minn toqba ġuħajt, u mbagħad issib din id-dar veru kbira, biġnien veru kbir, qalb belt industrijali ħanejtek. Allura hemm dak il-misteru mill-ewwel tiġbdek. Minn hemmhekk però jibdew jiġru ftit affarijiet strambi. U dan it-tifel u għommu jisparixxu ġifieri. 9 snin wara, il-kapitlu jmiss ikun 9 snin wara, jiġi introdott karattru ġdid li jkun qed jinvestiga l-għajbien ta' dan it-tifel u ta' ommu. U minn hemmhekk tibda tinduna li din id-dar jiġru ftit affarijiet strambi sew. Kull kapitlu jgħaddu 9 snin minn bejn kapitlu ieħor. U kull darba tibda tinduna dejjem tiskopri ftit iktar dwar min jgħix fid-dar, x'iridu għal xiex hija daqshekk misterjuża kif tidħol għaliha li m'għandix bib prinċipali meta tidħol għaliha minn ġodda toqba fil-ħajt. Bħala ħanejtek għalkemm hija qasira, il-mod kif inhi miktuba, xorta irnexxielek torbot qalbek ħafna mal-karattri tal-istorja, tant li tibda tħossa lihom ġifieri. X'ġeneru huwa Slate House? Mela, huwa ġeneru ta' ghost story jew haunted house, fejn tista' tkun anke ta' tkexkix ftit f'ċertu momenti. Hemm ukoll ħafna referenzi għal xogħlijiet oħra f'dan il-ġeneru, ġifieri huma referenzi veru ovvji u magħmulin apposta. Hemm ukoll referenzi għal karattri li David Mitchell stess ħoloq imma f'istejjer oħrajn. Għandna l-intertestualità u xek. Eżatt, u jħobb jagħmilha ħafna ġifieri f'kull novella li jikteb. U jħobb jgħid li ħoloq dal-univers kbir u li xi darba jaqdu kollu flimkien. Tajjeb ħafna. Ħajkolli waqfek hemm John, grazzi ħafna tal-li kont magħna. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna. Aħna nistennukom tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin u sadattant aqraw imqarnet fa' kuljum.